Dawk mitla fis-settur ta' snajja ta' spiss jinstemaw jgħidu li snajja fost it-tfal Maltin dejjem qiegħda tonqos. Is-sena tax-xogħol manwali ħadet daqqa ta' ħarta kbira mal-eluq tal-iskejjel ta' snajja li minnhom ħarġu fost l-aqwa professjonisti Maltin. News iltaqa' ma' Brian Buġejja, ex-ħaddiem tat-Tarzna, li mal-eluq tal-bibien tagħha fetaħ skola żgħira li tgħallem is-sena tal-Inġinerija Mekkanika u li twassal għal ċertifikat akkreditat. Waqt sessjoni ma' 18-il tifel li għandhom madwar 10 snin, is-Sur Buġejja sostna li ħafna jitwildu bis-sena u jkunu jridu dik l-imbuttatura biex jisfruttaw il-potenzjal tat-talenti tagħhom. Il-bniedem minnu nnifsu huwa bekk għandu paridejn, ġifieri is-sena jinnemmen li qiegħda ġa fih. Mhux f'kulħadd sewwa minnu tajjeb għal ħaġa u minnu tajjeb għal oħra. Madankollu is-Sur Buġejja saħaq li s-suġġetti akademiċi huma importanti, speċjalment suġġetti ta' xjenza u graphical drawing li kollha jorbtu ma' snajja. Is-suġġetti akademiċi huma importantissimi anki fi snajja. Però meta tiġi għall-prattika, jiena naqbel illi l-instructors l-għalliema jkunu ġejjin minn fuq il-bank tax-xogħol. Għaliex is-sena it-teknika li fiha ċertu snajja, it-teorija ma tgħidlekx kollox. Trid tipprova, trid taħdem dak il-ħaddim li jkun ġej minn fuq il-bank tax-xogħol l-iktar li jista' jtik dik il-boost. Waqt waħda mis-sessjonijiet, Thomas Falzon, student ta' 11-il sena, qal li mittidu għax-xogħol u tgħallem kif anke jekk ma jkollokx bejt tista' tagħmel pannelli fit-tieqa u toħloq enerġija nadifa. Għax jiena meta nikber jista' jkun il-ġob tiegħi. Għax jekk ikollna problema fid-dar jiena nkun nista' nirranġa. Faċli. Huwa saħaq li dawn il-klassijiet qed jgħinuh ferm, kif it-talenti li qed jiżviluppa llum żgur li se jkun qed idur għalihom fil-ġejjieni.